Fl-għaluq tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Dr. Grech qal li fost loqsma li fihom il-Gvern falla bil-kbir huwa fl-għoli tal-ħajja u ħadd li fil-Gvern li skontu jemmen il-gideb tiegħu stess ma jemmen li l-ħajja raħset. Għall il-Partit Nazzjonalista diġà qal li ma jintaxxax l-għoli tal-ħajja li jagħti krediti ta' taxxa biex iżidiet fil-pagi ma jimpattawx lil min iħaddem, li jwaqqaf fond nazzjonali biex inaqqas l-impatt tal-ispejjeż tal-għajxin u jbiddel il-mudell ekonomiku għal wieħed ibbażat fuq impjiegi ta' kwalità u mhux fuq iċ-cheap labor. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li 7 snin ilu il-Gvern Laburista kien qal li se naslu fuq proġetti kbar biex nelbu t-traffiku iżda llum wara li nefaq 700 miljun euro fondi Ewropej, it-traffiku fil-pajjiż jinsab qar milli kien. Qal li l-Gvern m'għandux pjan fil-qasam tat-toroq fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista għandu pjan holistiku li inkludi karreġġjati dedikati għal tal-linja u inċentivi għal mill-lest li ċed il-vettura privata l-5 snin. Zid li f'dan il-qasam spiċċa żmien li wieħed jagħmel dak li kulħadd komdu jagħmel. Dwar l-ambjent, Dr. Grech qal li taħt Gvern Laburista mhux talli ma sarx priorità, imma talli dal-aħħar kien ikkonfermat li nofs il-penali u l-multi li tazza llum l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi kienu lil entitajiet tal-Gvern stess fuq ksur ta' diversi liġijiet ambjentali. Għall-Gvern Laburista rema kull responsabilità li ħares l-ambjent u wellet l-idea li biex timxi l-qoddim irid ikollok ir-reba fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista jrid jerġa' jistabbilixxi pajjiż fejn il-ġid komuni jkun tassew priorità. Fid-diskors tiegħu il-Kap Nazzjonalista qal li fil-waqt li diversi pajjiżi Ewropej jirrikonoxxu l-ħidma tad-deputati tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew, il-Gvern Malti jrid jiċċensura lil President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola temm jgħid li wara li ħakem ix-xandir biex il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista ma jasalx għandu jkun il-poplu li bil-vot tiegħu irrażżal lill-Gvern. Kun int il-bidu, kun int biex flimkien inwasslu messaġġ ta' tama illi l-futur aħjar jibda fit-8 ta' Ġunju illi ġej għaliex int ser tagħmel id-differenza. Il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li sar 10 tiem qabel jiġi ċċelebrat jum il-ħaddiem fetaħ b'minuta silenzju għal dawk il-ħaddiema li tilfu ħajjithom fuq il-post tax-xogħol u għal dawk li sfaw abbużati waqt il-qadi ta' dmirijietom. Fost il-kellima l-Partit Nazzjonalista stieden 3 persuni biex jaqsmu l-femit tagħhom. Il-Professur Lino Briguglio li tkellem dwar l-ekonomija, id-Deputat Dekan tal-Università ta' Malta Michella Tartonna li tkellmet dwar il-mobilità u Luke Said, attivista u student tal-ġeoxjenza li tkellem dwar l-ambjent. Dr. Grech irringrazzjahom għal kontribut tagħhom u qal li se jkun qed jikkonsulthom għaliex il-pajjiż għandu bżonn l-imħuħ kollha li lesti jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti.